F'pajjiżna tfadal aktar minn 20,000 persuna li mhux kapaċi jaġġornaw ħwejjiġhom u jbidluhom għal ġodda fejn madwar nofshom saħansitra qalu li ma jaffordjawx jixtru ħwejjeġ ġodda. Dan ħareġ minn stħarriġ ieħor tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li fih irriżulta wkoll kif aktar minn 21,000 persuna m'għandhomx aktar minn żewġ pari żraben, b'aktar minn 14,000 minnhom qalu li għax ma jaffordjawx. L-NSO qed jirrapporta wkoll tnaqqis fil-persuni fir-riskju tal-faqar fejn l-aktar li għadhom il-quta negattivament huma żgħażagħ ta' taħt 18-il sena. Barra minn hekk jirriżulta wkoll li 7.2% ma jaffordjawx joħorġu għal ikla jew sempliċiment għal drink mal-familja jew ma' sħabhom għal anqas darba fix-xahar. Dan jammonta għal kważi 26,000 persuna li qalu li ma jaffordjawx fil-waqt li kważi 34,000 persuna oħra wieġbu b'raġunijiet oħra dwar in-nuqqas ta' possibilità li jieklu jew jixorbu mal-familja jew ma' sħabhom.